Mindu l-gvern daħħal is-servizz ta' childcare b'xejn, eluf ta' nisa daħlu lura fis-suq tax-xogħol ħafna aktar kmieni minn ommijiet li fil-passat riċenti ma setgħux jagħmlu dan għax ridu jħallsu għalih. Ċifri li kiseb One News juru li mindu l-gvern daħħal is-servizz ta' childcare b'xejn, l-ommijiet li reġgħu daħlu fis-suq tax-xogħol telgħu minn 1800 għal 6000 omm. F'intervista ma' One News, il-kap eżekuttiv ta' Jobs Plus, Clyde Caruana, spjega kif matul dawn l-4 snin nisa li jkollhom wilt qed jażlu li jidħlu qabel fis-suq tax-xogħol għax jistgħu iħallu lil uliedhom f'post sigur u mingħajr ebda piż finanzjarju. Mindu daħal il-childcare b'xejn notajna li ħafna nisa qegħdin jidħlu jaħdmu aktar kmieni, ġifieri fejn qabel kien ikollok ommijiet li wara li jkun kellhom il-wilt li jidħlu jaħdmu wara sentejn tlieta, issa dawk l-ommijiet ħafna minnhom qegħdin jidħlu wara 6 xhur jew anke fi żmien sena. Is-Sur Caruana spjega li apparti li qed jażlu li joħorġu jaħdmu qabel, għad kbir ta' ommijiet żiedu fis-sigħat ta' kemm jaħdmu u saħansitra kien hemm uħud li jażlu li jsibu impjieg fuq bażi full time. Apparti minn hekk ukoll qed naraw li aktar ommijiet qegħdin jaħdmu iktar sigħat ta' xogħol. Jiġifieri fejn qabel kellek numru ta' ommijiet illi jażlu li jaħdmu 15-il siegħa biss fil-ġimgħa jew 20 siegħa sarajna li dawk is-sigħat żdiedu għal 25 siegħa fil-ġimgħa jew anke saħansitra kellek minqaleb għal full-time employment. Permezz ta' dan is-servizz ibbenefikaw madwar 16,800 tifel u tifla ta' taħt l-età ta' 3 snin li jattendu f'wieħed mill-129 ċentru għal ħarsien ta' tfal. Is-Sur Caruana spjega li waqt li din il-miżura qed tiswa miljuni kbar fis-sena, min-naħa l-oħra ħallit impatt dirett fuq l-ekonomija Maltija għax l-ommijiet li daħlu qabel fid-dinja tax-xogħol qed jikkontribwixxu f'taxxi diretti u indiretti lejn pajjiżna. Min-naħa l-oħra fuq l-impatt finanzjarju kemm għall-familji dħul għall-familji kif ukoll bħala dħul fl-ekonomija żdied drastikament għaliex fejn qabel kellek biss wieħed u ieħor 1800 omm illi jkunu qed jaħdmu bit-tfal li huma żgħar, illum qed nitkellmu li għandek il fuq minn 6000 omm. Allura dak ifisser illi fil-waqt li żdiedu aktar is-sigħat, żdiedu aktar in-nies li qed jaħdmu, għandhom iktar dħul u l-istess familji allura mbagħad qegħdin jażlu li jkun smaw iktar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.